4 tiem fuq ċatra bejn sema u ilma. Hekk qed jagħmlu grupp ta' 20 żagħżugħ u żagħżugħa mill-Scouts tal-Mosta fl-akwati taż-żona magħrufa bħala tal-Fekruna fix-Xemxija. Din mhix l-ewwel esperjenza ta' Floating Raft Camp kif spjega tajjeb Sean Bartolo. Din raba' sena u kull sena tibqa' timprovja iżżid dejjem ħaġa oħra. Hija doppju mat-tielet sena. Bdejna l-preparamenti fuq pjuttost il-ħamis bdejna narmawh, ovvjament ix-xhur qabel kontinwi. Però il-ħamis armajnieh fuq il-ramla tal-Mistra u l-ħamis wara nofsinhar wara li għadna bl-injam u l-oqgħod ġarrejnieh għal hekk il-Fekruna fejn għandna mill-ħamis sal-Ħadd. Dawn iż-żewġ kampijiet fuq ċatra fil-baħar qed jiswew bħala esperjenza u avventura unika kif xiet wieħed mill-parteċipanti. Efhem, esperjenza sabiħa l-ewwel ovvjament da kollu bnejnieh tipo tagħmel l-effett biex tibnieh kollu f'ġurnata waħda. Imbagħad once tittella u kollox tkun sewwa, torqod fih tipo tkun xi ħaġa li għamilt inti ma tħossha vera tajba. Sean spjega kif dawn iż-żewġ kampijiet jgħixu dawn l-4 tiem madwar 20 persuna. Għal dan il-kamp doppju intużaw aktar minn mit-toqda 30 tank imqassam fuq 5 filliri u bosta injam. Dis-sena ġinna ftit iktar minn qabel għaliex bdejna il-ħamis filgħodu u jisu għas-satejn ta' wara nofsinhar bdejna nġorruh bid-dingil hawnhekk. Iżda madana kollu l-grupp ikollu jitla' ftit fuq l-art biex jaqdi l-bżonnijiet tiegħu fosthom ikel oħrajn. Għalhekk iż-żgħażagħ ħasbu biex b'numru ta' solar panels żgħar iħaddmu dawn is-servizzi kollha. Biss il-mistoqsija finali u dik ovvja għal dawn il-parteċipanti tkun liema hija l-aktar raqda preferita jekk hux dik fuq il-baħar jew inkella fis-sodda. Waħda mill-isbaħ raqdiet li tista' pjuttost torqod għaliex tkun maqtuħ minn kollox, tisma' ċafċifa tal-ilma biss, ċafċifa tal-baħar u r-raqda pjuttost komda. Hekk aħjar ta' ikollok tipo għadbennik hekk il-baħar. Le, vera relax għaliex tipo mhux imqalleb.